Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla biżjarat fi diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. B'Adrian Delija għatta l-għodwa tas-sibt blaqat ma' residenti tal-Melliħa u s-sidin li għandhom ħwienet f'din lokalità fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Mit-taħdidiet li kellu ma' sidin ta' ħwienet impjegati u residenti ħareġ biċ-ċar li ixxew l-nija l-Melliħin is-servizz ta' trasport pubbliku fejn minkejja problemi evidenti il-gvern baqa' ma wara ebda interess li jindirizza. Minnaħa ta' dak li huwa trasport hija problema kbira x'pratikament il-mezzi ta' trasport jitilqu mimlijin miċ-ċirkewwa u l-bus stops kollha mill-Melliħa sa' San Pawl il-baħar in-nies ma jistgħux jinqdew. Matul il-weekend problema oħra biex il-Melliħin nista' din il-lokalità ikunu jistgħu joħorġu literalment joħorġu l-barra mill-raħal tagħhom minħabba dak li jkunu il-vapuri ta' Għawdex li ġejjin ukoll bin-nies niżlin minn Għawdex. Il-gvern jidher li hemm soluzzjonijiet li ma jridx jadoperhom, soluzzjonijiet ta' infrastruttura, proġetti li ilhom maħsuba snin u dan il-gvern ma wettaqhomx. Kompla li sfortunatament il-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista ma ħadem kważi xejn bris il-komunità. Preċedentement Kunsill Lokali mmexxi minn Amministrazzjoni Nazzjonalista kien irnexxielu jagħmel proġetti kbar, attivitajiet illi kien ta' ħajja ġdida lil Melliħa. Sfortunatament tul dawn l-aħħar 5 snin ma sar xejn ġdid u l-lokalità tbati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kunsillieri u kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Melliħa.